Suċċess ieħor għall-Special Olympics Malta, din id-darba bil-logħob tal-footbal. Matul din il-ġimgħa l-atleti tal-Special Olympics Malta kienu qegħdin jieħdu sehem fil-European Tournament tal-football li sar f'Copenhagen. Din hija t-tielet darba l-atleti Maltin ħadu sehem fl-Special Olympics. Madankollu, l-ewwel darba l-atleti rebħu l-midalja tad-deheb. Din il-midalja hija iktar speċjali għaliex fil-futbol hija l-ewwel midalja tad-deheb li f'dawn l-aħħar 3 snin erba' qatt rebħu. Tim Malti kien kompost minn 200 atleta u fost il-pajjiżi li ħadu sehem kien hemm Monaco, Russja, Polonja u l-Iżlanda. Malta labet kontra l-Ingilterra u l-Belġium u b'kollox skurjaw 21 gowl. Onur għal-pajis u anka għal-plejers tieħu pjaċir, sodisfazzjon għalihom u ferm kbar għalina. Bla dubju ta' xejn dan ir-riżultat huwa ta' sodisfazzjon kbir. Xhieda ta' rieda u determinazzjoni tal-atleti. Żgur li d-determinazzjoni tal-plejers uriet li bix-xira kellna nieħdu t-tazza tad-deheb u kuntenti ħafna jiena u l-kumitat u plejers kollha. Riżultati pożittivi fis-sens mhux għax ġabu midalja imma meta aħna nemmnu fl-abbiltajiet tagħhom qed ituna dak li nemmnu fih.